ta'kom għal kommentarju ta' dina il-partita mill-fasi ta' kwalifikazzjoni, l-ewwel round ta' kwalifikazzjoni tal-UEFA Champions League bej champions tal-kampjonat Premier Floriana u team rumen ta' CFR Cluj Floriana bil-kuluri tradizjonali tagħhom abjad u aħdar waqt li team rumen ta' Cluj bil-flokkiet merun fuq in-naħa tal-lemin tal-iskrin tagħkom fil-waqt li Floriana qegħdin fuq in-naħa tal-xellug tal-iskrin tagħkom. Loba li ser tkun ikkontrollata mit-terna arbitrali mill-Lussemburgu propju referi l-assistenti tiegħu u r-raba uffiċjal jitlu fil-pitch propju bħalissa. Loren Kopiva li se jkun ir-referi ta' dan il-konfront assistit fl-ewwel corner jidher se jkun tidendel il-ballun fil-kaxxa. Hekk jagħmel. L-ewwel diversi plejers inklużi l-keeper però foul mill-ġdid dan il-plejer. Is-sikkaċ ftit prova jdur ballun quddiem lejn Xeberezan li jkun issa keki keki. Finta, għastamun l-lejn Rajn Kamenzu li kunxa l-uk, id-dendel balu Rajn Kamenzu u joħra ċil-bokkiber. Rajn, joħra ċil-bokkiber, joħra ċil-bokkiber, għabdin Furjaniz, Lers. Da, Cluj. Id-dendel balu fil-kaxa ta' Rajn Kamenzu. Komplim l-ewel partita. Xibxu. Ballun qudiem, anzi jkun Sipjan Diak. Jitlef il-possess tal-ballun, il-plejer Leone. Jkun Camorra li dendel ballun, però bir-ras Fonseca. Anzi jkun Enzo Ruiz li prova jtajr il-ballun, li ġdid taħt pressjoni xi ftit it-tim ta' Floriana. Il-konklużjoni hemmhekk ta' Andrea. Kunu Cluj li provaw joħorġu kol minn qalba defensiva. Meta Burka. Burka maħalba lejn Pereira. Kontrolla b'Sidru. Dan għall-plejer Franċiż. Il-qudiem lejn Pereira numru 10 Dejak. Dejak. Lejn il-kapten ta' l-istess tim. Jola l-ewwel jirdin tiżmej tajjer il-ballun. Insistu Cluj permezz ta' Hoban. Lejn Dejak. Cross li ħallan l-aħħar 5 minuti l-ob ta' din l-ewwel taqsima tal-partita mill-ewwel round tal-UEFA Champions League bejn Burka. Burka naħa l-oħra lejn Xibxu. Xibxu jikkrossja l-ballun lejn Nofs Pereira li jisbalja fil-konklużjoni tiegħu ma jelqodx il-ballun. Is-sikkat minn Xi. Jerġa' jerbaħ il-ballun Pereira jidenta ballun għal-nofs. Growin. Lejn. Il-plejer influenti Nikola Leone. Il-ballun perikolos ukoll. Ikunu kien ta' priva. Dejak li jaħi. Raba corner din għal-partita. Pereira jdenda jballu fil-kaxxa, joħroġ il-kieper kun Xabi Camorra li jikkrossja l-ballun id-daqqa ta' ras ta' Rondon. Attent il-kieper Emi Akbar li bidejh itmejn jaħtaf il-ballun. U tintemm l-ewwel 45 minuta. Floriana xejn, Bluxer, nisa xejn minuta ħin ta' msija għal żewġ timijiet. Aħna nsimu magħkom bil-kummentarju ta' 45 minuta madwar 15 il minuta oħra. Dejjaq li se jerġa' jdendel il-ballu fil-kaxxa numru ta' plejers
t-tval u koll ta' t-jeffar t-lux moti l-free kick daru jaħtaf daru ma' jizzombri player t-lux biex jarfu corner jihor Mikey Pereira bil-corner Pereira moti fil-qasillejn Dejan miġġid Pereira jidend il-ballun id-daqqa ta' rasu ballun fil-xibka il-player li jiskolja l-ballun ikun Sefor Mike, il-player bit-nejn u design, il-defensur ċentrali, Sefor Mike li fit-tlieta u 50 minuta ipoġġi lil-klux fil-vantaġġ, għadudju xaħġa li il-coach Enzo Potenza maċtaċ li l-ewel momenti ta' t-tieni taqsima Gloria. Multi throw-in. Pisani. Ruiz. Len Fonseca. Fonseca bir-ras għal darba dartejn. Kontrolla b'sidru. Ballon u dimme Leone. Leone! Il-konklużjon tiegħu. Però ma jkunx Leone per tkun id-difensu. Resta Diego Venanzio. Foul. Ftar fil-kaxxaw. Opportunità oħra għal Floriana. Opportunità importanti għal Floriana. Rajna Minzuli. Diego Venanzio. Ġirata Diego Venanzio. Konklużjoni olja. Konklużjoni olja ta' dal player Diego Venanzio, player Brazilian ta' Floriana. Ballun il-qoddim lejn Leone. Leone, lejn il-nofs. Jipprova Diaz, ikun Garcia, miġdik Fonseca. Lura lejn Garcia, jiddendel ballun, però l-ebda player ta' Floriana, miġdik. Jipprova imura l-konklużjoni il-player Nicola Leone. Iġdiet jerbaħ possess tal-ballun dan il-player. Għandu ħdeħ l-attakkant Rondon. Rondon. Jikrossa Rondon. Għan jipprova jaħta fil-ballun, però jizbalja. U l-player Katalin Golovka jieħu l-opportunità u jiskorja it-tnejn b'xejn. Propju fil-ħin motiżet minn referi, partita nistgħu ngħidu mibuħa u mitlufa. Is-sostitut Katalin Golovka li daħal ilha ftit tas-sekondi ilu u jniżżel ismu wkoll fil-lista tal-scorers. Tnejn b'xejn issa jsir ir-riżultat u kollox mitmum għal Floriana f'dana. F'din il-partita mill-lower round ta' kwalifikazzjoni tal-UEFA Champions League.